niftakar f'dak il-jum li fih iltqajna imsaħħar biżbuħitek jien. Kont bajt ma rridx nimmel għajnejja meta rajtek risqa lejja kemm kont stajt. Dakinhar kien jum ta' elu sninek, kont imdawra bil-familja u mal-ħbib, kemm xtaqt li tarani ta' ħabib u mhux barrani, ħallejtni mingħajr kliem xħin mija isfin. Int kollox għalija le mingħajrek ma jinxin, ma rridx li jisbaħala u nsib li mintixen, ma nafx ngħix mingħajr imħabtek, inħobbok wis, int kollox għalija. Inħossni fortunat li għandi lilek, ir-risposta tat-talb tiegħi jinsibt fik, kull jum nixtieqek ħdejja, rrid inżomm idejk f'idejja, bil-qalb mimlija mħabba tħabba tgħix għalik. Int kollox għalija le mingħajrek ma jinxin, ma rridx li jisbaħala u nsib li mintixen, ma nafx ngħix mingħajr imħabtek, inħobbok wis, int kollox għalija le mingħajrek ma jinxin, ma rridx li jisbaħala u nsib li mintixen, ma nafx ngħix mingħajr imħabtek, inħobbok wis, int kollox għalija. Int kollox għalija le mingħajrek ma jinxin, ma rridx li jisbaħala u nsib li mintixen, ma nafx ngħix mingħajr imħabtek, inħobbok wis, int kollox għalija.